كانت سنة ثلاثية يسمى Our Last Goodbye اللي بيقت نتبارتيتكا في Summer Hit Song Contest ونسبرا لتوجبكم. Enerġija kbira għandna fil-programm tal-lum, hemmhekk għandna kien smajna lil Dorcas De Bono bil-kanzunetta Our Last Goodbye, naħseb applawsi ieħor ukoll kantanta li għadu kif interpretat il-kanzunetta li kellna hawnhekk proset Dorcas. L-ewwel darba tiegħek ukoll fil-Summer Hit Song Contest u naf li kont vera ċitata meta sir taf ukoll li għaddejt għall-finali. Il-festival jogħġobna ħafna u kull sena kont insegwih u ġitni l-opportunità. U għada fil-finali wkoll. Ekku, aħna nawguraw lek ukoll naturalment għal din l-avventura magħna. Xi tfisser għalik il-kanzunetta li qed tinterpretar Last Goodbye? Il-kanzunetta tfisser ħafna kelli sem fiha wkoll meta Dominic Cini kienet jikteb sidinni biex inkun l-istudio miegħu u nikbuha flimkien u fejn huwa dal-qalbi għax stili l-iktar li nħobb inkanta jiena. Proset, lesta għall-kummenti tal-ġurija? Tajjeb, ejja nibdew ukoll bil-kummenti li għandna wkoll tal-ġurija tagħna, ħanibdew ukoll bl-ewwel kumment li għandu għalina il- kantawtur Rosman Patch. Mela b'mod ġenerali l-ewwel nixtieq ngħid Deo kemm hawn kantanti bravi f'dal pajjiż żgħażagħ. Proset, proset u proset. Dan jawgura tajjeb għal Malta. Hija xi ħaġa tal-aġeb, veru hawn kantanti bravissimi. Fuq Dorcas għandek vuċi soda Dorcas. Kont tajba ħafna mill-bidu sa tmim tal-kanzunetta fl-opinjoni tiegħi hija kanzunetta drammatika li rrid turi daqsxejn drammatiċiżmu fiha u rnexxielek għax trasmettejt id-drammatiċità kif missier żball bħala kelma kif tibda. Belli drog sabiħa, tibda soft in a way u tkompli tibbildja
naħseb interpretajta u naħseb tħalt fija song, trasmettajta tajba ħafna, proset Dorcas. Għasajra ek, anka l-fazi li miss biex inti iktar dejjem kun il-persuna li inti fuq l-stage. Proset, il-kommenti huma pożittivi fuq l-Dorcas ukoll. Ħanisma' sa l-istilista tagħna, Fiona Maria għal mod kif deret ukoll għad-dera ta' Dorcas. Deret tajba ħafna l-mas-song, niftakar jien fl-ewwel program li għamilna ikkummentajt jiena x'kien hemm ħafna libsin l-iswed. Naħseb dan il-każ huwa każ meta l-libsa sewda hija vera adattata. Għax għalma t-tip ta' song li kellha u anke l-istil tal-libsa l-fatt li għandha t-tul għandha l-lejs. You played it safe ukoll, għax hija eżatt it-tip tal-libsa li tmur ma' song, però dert tajba ħafna bħala image, anke l-istil kif għamilt xarek, il-makeup, kollox. Grazzi Fjona wkoll għall-kumment tiegħek ukoll. Issa ħa nisimgħu lil Amelia x'għandha xi tgħidilna wkoll dwar Dorcas. Naqbel ħafna mal-kummenti ta' Rosman li kellha dinamika tajba ħafna kemm bħala diska u kemm bħala vuċi li inti song ħallitek. Tatek ħafna fejt imraħ biex tista tbiddel naqra, tibda naqra aktar soft u mbagħad dejjem tiela naqra iktar dejjem iktar b'saħħtek. Allura jekk tajt effett ikbar fid-diska. Il-vuċi b'saħħitha ħafna, kont on point pala noti kienu hemmhekk. Nara bħala strong Eurovision song, ġifiri jekk inti interessak il-Eurovision, forsi hija xi ħaġa just giving you something to think about, basikament, ġifiri jekk interessak il-Eurovision. Nara li jekk iżomma dal-istil ikollok diski tajbin fih u b'dik il-vuċi mbagħad. Id-diction biss li naħseb li għandek bżonn taħdem nar iktar, biex tistema naqra iktar sottili dak għax aħna l-aċċent. Tana l-Malti huwa b'saħħtu wisq. Allura irdu nqogħdu iktar attenti. Ta' imma daqshekk kollox proset. Okay. Grazzi lilek Amelia. Ħana ddu issa għal Mr. Norman. Kont nagħmel daqsxejn hekk isum ħatri mal-kollega tiegħi li nippruvaw naqtaw x'voice range għandha l-persuna mill-speaking voice. Emnuni ma mhux dejjem taqta', anzi fil-maġġor parti konna nfallu. U ħantikom analoġi oħra, din id-differenza li qed nara jiena. Speaking voice ta' Dorcas isu dak il-qed tus qed iħares ġol-mera. Singing voice ta' Dorcas, dak li der fil-mera huwa l-iljuna, għatra jgħodi l-istampa, dik il-differenza, proset u keep it up, thank you. Il-mod poetiku bih li jitkellem u koll Mr. Norman u koll qed jinżel tajjeb ħafna b'mod speċjali u koll fil-ġimgħat li għaddew u koll kellna ħafna kummenti u koll sbieħ dwar il-mod u koll kif jirnexxielu jgħaddi il-kummenti tiegħu b'mod sottili u koll b'mod poetiċi hawnhekk qed naraw qattus ma li jsir il-jun meta jitla fuq il-palk. Dorcas, min se jkollok li ma il-jun koħan ngħidlek, se jkollok miegħek fuq il-palk għadwet issa. Janice Manjo. Interessanti, vuċi sabiħa wkoll kantanta oħra li kienet ħarġet ukoll minn Hit Song Contest jina inauguralek għal-komplementa din l-avventura. Applawzi ħor, signori, misħoq, Lil Dorcas de Bono emmek għal-kanzunetta taħħa, Our Last Goodbye.